Faqqat il-bomba ħbib tiegħi kont qed ngħidilkom. Iva faqqat il-bomba u kif faqqat il-bomba. Dan is-sinjur li qegħdin taraw fuq l-lemin, George Russell, issa fl-aħħar għandu dak il-post li verament jixraqlu. Għandu dak il-post illi it-talenti enormi illi ilu jurina u urina b'mod speċjali fl-aħħar tiġrijiet jixirqu u jiġġustifikaw. Għandu dik it-tieni karozza tal-Mercedes illi sa fl-aħħar dan is-sewwieq Ingliż żagħżugħ issa jista' on a full-time basis ukoll jiġġustifika t-talenti enormi u l-potenzjal kbir u t-tifħir kollu li lu jġib f'daw l-aħħar nistgħu ngħidu sena u nofs minant kulħadd. Ovvjament issa l-George mi ser tkun faċli għaliex miegħu ser ikun qiegħed isuq ma' Sir Lewis Hamilton, imma ħanajdu hekk, looking forward li nara se jiġri. Imma għall-inqasin fuq nota personali ma rridx ninsa illi George Russell issa huwa avversarju ovvjament. Jien nispera illi fil-futur qarib il-McLaren nkunu qed niġġieldu mal-Mercedes, imma mhux dak huwa l-iskop tal-video tal-lum. Russell mal-Mercedes x'nistgħu nistennew minn għandu? Ovvjament qed nistenna li jirbaħ telli għas-sena d-dieħla almenu, biss din is-sitwazzjoni qed nara ħafna simili għal dak li kellna fl-2006 meta il-Ferrari wara li barrikellu dihom fuq dihom u għamilha ta' spallira għal Schumacher kemm il-darba. Fl-2005 tneħħa u s-sata wara ġabu Felipe Massa li kien diġà fuq il-kodba tal-Ferrari kien qed juri potenzjal dak iż-żmien u għalulu ibni għandek it-tennis tal-Ferrari tallem li tista' minant Michael Schumacher qabel ma dan jiddeċidi li jirtira. U tista' tgħid l-istess ħaġa ġrat lil Russell fejn issa Toto Wolff il-prinċipal tal-Mercedes qallu ibni issa ħantek is-siġġu li tant ilek taħdem għalih ħoli tista' minant Hamilton qabel ma dan iżarma. Qed insemmu Hamilton għamilha ċara kemm il-darba il-preferenza tiegħu kienet Valtteri Bottas. Bir-raġun għax Bottas ifhem. Xogħlu kien letteralment li jaqdi lil Sir Lewis Hamilton. Xejn iktar xejn inqas. Issa Russell naħseb illi m'għandux xi garanzija li dan se joqgħodlu, anzi Russell sejjer hemm biex juri it-talenti tiegħu u eventwalment jieħu post is-Surwich once illi l-Ingliż minn Stevenage jirtira mill-kamp tal-Formula 1 li vera Hamilton għandu kuntratt ta' sentej, imma jiena nemmen illi jekk jieħu minn wieħed it-tmien kampjonat jirtira, issa tkunx dis-sena, tkunx is-sena d-dieħla, jew tkunx fit-23, ma nafux. Ma jiena dak u twemmin tiegħi illi jirbaħ it-tmien kampjonat u that's that min-naħa ta' Sir Lewis Hamilton. Għal-Formula 1 dinja wkoll aħbar tajba ħafna għaliex issa ninsabu iżjed minn ċerti illi l-futur ta' dan l-isport jinsab fidejn tajba meta tqis illi ħanejdu hekk l-400 prinċipali kollha issa għandhom żgħażagħ ta' talentu ta' klassi u ta' kalibru biex ikunu jistgħu jkomplu jmexxu l-isport il qudiem qed nirreferi għal Russell mal-Mercedes, Verstappen mal-Red Bull, Lando Norris mal-McLaren u Charles Leclerc u Carlos Sainz mal-Ferrari għaliex ħafna jgħidu Leclerc iżda ma rridux ninsew il-Sainz li huwa sewwieq ta' li nafu kemmu sewwieq tajjeb, kemmu sewwieq bravu, kemmu sewwieq kapaċi. Biss issa x'ser jiġri mill-kumplament
tal-grid. Qed naraw ukoll xi kummenti fosthom Clayton Healy fejdina fl-aħħar Russell ħana raħma l-Mercedes din hija nistgħu ngħidu hekk Clayton mhux biss il-kumment tiegħek huwa kumment ta' min ġenwinament għandu il-Formula wieħed għall-qalbu sew iżomm mal-Mercedes kif ukoll jekk iżomm ma' xi tim rivali għaliex issa verament għandna sewwieq b'talent. Insomma, jekk nagħtu naqra ħarsa issa lejn il-suq ta' trasferimenti kif inhu u ħanurikom grafika, naraw naqra kif inbidel. Mela mal-Mercedes għandna lil Sir Lewis Hamilton u l-George Russell kif qegħdin ngħidu. Max Verstappen u Sergio Perez huma konfermati mal-Red Bull. Lando Norris u Daniel Ricciardo jibqgħu mal-McLaren għal-menu sal-2023. Vera li hemm asterisk ħdejn Sebastian Vettel u Lance Stroll, imma sewwieħed u sewwi li oħra għandhom kuntratti fit-tul mat-tim tal-Aston Martin. Esteban Ocon u Fernando Alonso konfermati mal-Alpine fil-waqt li Charles Leclerc u Carlos Sainz huma ikkonfermati mat-tim tal-Ferrari. U hawnhekk nibdew nandu ftit kummenti fuq il-kumplament tal-grid illi qegħdin naraw. Nibdew billi nenfasizzaw nitfgħu ir-radars tagħna issa fuq it-tim ta' l-Alfa Tauri illi dalgħodu ħabbru ż-żewġ sewwieqa illi qegħdin taraw bħalissa illi huma Pierre Gasly u Yuki Tsunoda li huma l-istess sewwieqa illi l-Alfa Tauri għandhom din is-sena. Sorpriż bil-konferma taż-żewġ sewwieqa ħanajt iva imma Gasly ma kellux fejn jiċċaqlaq u anzi nazzarda ngħid li ma kienx jaqbillu jiċċaqlaq il għaliex ma kontx qed narah lura bħala sewwieq ta' Red Bull. M'hemmx siġġijiet oħra aħjar minn dak li għandu għal daqstant naħseb li Gasly għalissa kellu l-għażla it-tajba li jibqa' mal-Alfa Tauri konfermatissimu bħala is-sewwieq numru wieħed ta' dan it-tim fuq Gasly jiena nemmen illi malli Fernando Alonso jirritira mill-Formula wieħed Gasly imur mal-Alpine. Jiġifieri ma neskludix li din tkun fl-2023 jew 24 jiddependi Alonso se jiddeċidi. Fuq Tsunoda li ninsab kemm xejn sorpriż u se ngħidilkom il għaliex ukoll. L-ewwel nett Tsunoda ma impressjonax din is-sena, m'għamel xejn ta' barra minn hawn, m'għamilx mirakli. Okej, beda impressjona fuq it-tiġrid imma mbagħad ħlief intoppi ma kellux. Allora nixtieq nistaqsi domanda lil Christian Horner u Helmut Marko jew inkella jekk hawn xi supporters tar Red Bull li qegħdin jaraw dan il-video. Allura ma kienx ikun iżjed li kieku lil Alexander Albon flok qed iġġalu ħila Prussian Roulette mal-Williams motorizzata Mercedes jew mal-Alfa Romeo tajtuh it-tieni siġġu tar-Red Bull wara kollox. Il-Honda m'għandix xi interessi issa l-Honda żarmat se tibqa' tgħin minn taħt imma Valdiri you could have freed up that chair għal Alexander Albon illi fil-fema tiegħi u post fil-Formula wieħed. Mal-Mercedes, mal-Williams li huwa motorizzati Mercedes, Toto Wolff diġà mela ċara biex Albon imur mal-Mercedes, Williams irid jinħall mill-kuntratt tar-Red Bull din il-pika bejn Toto Wolff u Christian Horner, iż-żewġ prinċipali tal-Mercedes u tar-Red Bull. L-Alfa Romeo li ħantkellmu fuq dal-waqt hemm riskju wkoll tispiċċa motorizzata Mercedes is-sena d-dieħla, jiġifieri jien ninsab sorpriż kif Tsunoda ġie miżmum
Fil-fatt Joseph Calleja qed jgħid Tsunoda qiegħed hemm għax il-Honda iridu hemm. Però kif qed ngħid Joseph il-Honda issa ħażarma. Allura that would have freed up Pacer illi seta' ngħata awtomatikament il-Alexander Albon u ġustament fil-ferma tiegħi Joseph. Ma nafx hekk taqbilx mal-ħsieb tiegħi. Nerġu immorru lura għal grafika issa. U nikkonċentraw fuq it-tim tal-Alfa Romeo illi ikkonfermaw il-Valtteri Bottas il-bieraħ bħala sewwi tat-tim tagħhom u mbagħad hemm ġlieda tajba għal dak it-tieni siġġu li attwalment qegħdin taraw bil-question mark ħdejh. Mela, l-ewwel nett Frederic Vasseur diġà mila ċara illi il-Finlandiż ser jkun qed imexxi t-tim. U nazzarda ngħid era ora għax ejja ngħidu hekk. Għat-talenti li għandu Valtteri Bottas ma jixraqlux illi jagħmilha tal-ispallira ta' Hamilton. Jiġifieri, issa vera li irrabjani ħafna fl-Ungerija u nazzarda ngħid illi dik il-logħba bowling la fl-Ungerija taf tiswa t-telet post il-McLaren iżjed il-qudiem dan l-istaġun, imma Bottas huwa sewwieq kapaċi, huwa sewwieq bravu, huwa sewwieq li kapaċi jagħmilha mal-ewwel kapaċi jagħmilha fil-fatt mal-Williams rajnieh ukoll fejn kemm il-darba kien qed imur aħjar minn sewwieq bħal Felipe Massa. Għaldaqstant nemmen li l-Alfa Romeo għamlu akkwist tajjeb bih. It-tieni siġġu Giovinazzi ma naħsibx għall-indikazzjonijiet li għandi huma le. Qed jissemma Nick De Vries. Issa u fuq Nick De Vries għandna xi ngħidu wkoll il għaliex qiegħed ukoll imsemmi mal-Williams. Jista' jkun li l-Alfa Romeo taqleb is-Sauber Alfa Romeo taqleb Mercedes illi ħankun onest għal-ġett tal-Formula 1 ma naħsibx illi tagħmel sens li jkollok 5 timijiet motorizzati bl-istess magna. Jista' jkun li forsi l-Ferrari idefsu mniħirhom biex jitfgħu lil xi Kalumajlit li huwa l-iktar sewwieq imsemmi li jista' jieħu dak it-tinsilġ tal-Alfa Romeo. Jista' jkun jiddependi jekk il-Ferrari x'ħadd issupplixxi l-magni li t-tim Svizzeru biss. Kalumajlot jinsab mal-favoriti li jieħu dak it-tieni siġġu. Theo Pourchaire li qiegħed jibrilla fil-Formula 2 le għall-inqas għal dis-sena jiena nemmen li Pourchaire jagħmel sena oħra fil-Formula 2 biex jinaraw naqra l-komplement tal-iżviluppi tiegħu u jekk hemm il-darba l-Alfa Romeo tibqa' mal-Magni Ferrari jien ma neskludix illi jiddeffes Mick Schumacher minħabba tlikki-tlakki li qed ikollu ma sieħbu Nikita Mazepin dik li jabbat il-Royal oħra fit-tim tal-ħass. Għalkemm tajb nfakru li sew Schumacher u ovvjament Mazepin għax il-missieru għandu xi jisma fit-tim Amerikan huma suppost konfermati mat-tim Amerikan għas-sena d-dieħla. Il-previżjoni tiegħi fuq min sejmla dik il-question mark tal-Alfa Romeo jiena nemmen illi xorta waħda ħadkun mimlija minn Kalumajlit. Naħseb illi huwa sewwieq tajjeb rajna kemm il-darba wkoll fil-klan tal-Alfa Romeo, anke jagħmel xi free practice sessions din is-sena voldiri tagħmel sens illi Giovinazzi itir, Giovinazzi ma impressjona xejn, ħankun widna kollox u li Ailot jingħata s-siġġu numru 2 fil-klan tal-Alfa Romeo. Kif qegħdin naraw Mazepin u Schumacher mistennija li jiġu konfermati minn ħassel kemm kif qedna Schumacher għandu kuntratt ta' sena oħra mat-tim Amerikan u Mazepin il-missieru huwa part owner tat-tim. Għabbad qed naraw dawk iż-żewġ question marks fil-klan tal-Williams u d-domanda illi wieħed jistaqsi issa hija what next għat-tim ta' Grove. L-aħħar aħbarijiet qegħdin jindikaw illi Nicolas Latifi jista' jiġi ikkonfermat mal-Williams għat-tielet sena.
ma nafx. Jekk iżommuh purament tal-raġunijiet ta' kontinwità fl-opinjoni tiegħi. Qed jissemma De Vries, qed jissemma Albon illi wkoll qiegħed fid-diskussjoni mal-Alfa Sauber. Hulkenberg jista' jkun li jidħol fl-istampa wkoll. U kien hemm xi żmien kienu qed jissemmew ukoll Guan Yu Zhou li jista' jiġi mislu fil-Alpin lil Williams. Li kont jien flok Jost Capito u Jenson Button x'nagħmel? L-opinjoni tiegħi Latifi ma nikkonfermax għaliex fil-fema tiegħi m'għamilx biżżejjed ipparagunat mal-ġubijiet kollha li jagħmel Russell. U immur għal De Vries li probabbilment se jieħu s-siġġu anki fuq insistenza tat-tim tal-Mercedes li jissupplixxu l-magni lil Williams. Għat-tieni siġġu. Jekk hemm ċans li jieħdu l-Albon, jieħduh, imma apparentement biex Albon imur mal-Williams irid iċedi għar-rikat ta' Toto Wolff illi jinħal mill-kuntratt ta' Red Bull. Issa jiddependi kemm Horner u Albon se jsibu soluzzjoni adegwata. Hulkenberg għal ħafna jatfu u ma jinna dejjem rajtu sewi overrated u ma naħsibx issa naħseb li għadda żmienu. Jien biex nagħtiġġu l-Hulkenberg nagħtih il-wet biż-żgħażagħ. De Vries Albon tista' tkun raġonevoli bħala għażla kif ukoll naħseb illi tkun l-iktar għażla ġusta illi wieħed jista' jara fit-tim tal-Williams għal sena 2022. Qed nara kumment minn Kieran Gallia li jgħid Gasly mal-McLaren. Gasly mal-McLaren għandu ma nistaqsi Kieran hekk qed tissegwina hija flok min? Issa forse tgħidli Ricciardo tfadallu mill-inqas sentej oħra mal-Mekseb li naħseb illi għalkemm jien nemmen l-sena d-dieħla se tkun importanti biex naraw naqa' x'ser jiġri min-naħa tal-Awstraljan. Ovvjament bħala partit tal-McLaren nispera li jaqbad il-xanna bżonn l-esperjenza tiegħu u b'talenti enormi tiegħu daqs il-ħobs. Mela, jiena għalissa naħseb li tkellim biżżejjed u ħadtilkom reskom biżżejjed għal-daqsan se naqfa hawnhekk. Żewġ avviżi ta' malajr, ovvjament il-live video li jmisser ikun nhar il-ħamis il-ġej bil-programm l-intervista fejn se nitkellmu fuq il-kampjonat BOV Challenge League, imma il-ġimgħa d-dieħla ser inkomplu nitkellmu fuq il-suq ta' trasferimenti tal-Formula 1 u ser nitkellmu fuq daw it-tliet tiġrijiet li għaddejjin bħalissa ma' mistednin li ser ikolli fuq il-panel għal dan il-programm. Ser ikollna żgur partitarju tal-Williams illi ser ikun qiegħed fuq il-panel magħna ħalli wkoll nitkellmu fuq dan il-bomba tal-lum u wkoll fuq il-futur tat-tim li jżomm miegħu. Ser ikollna żgur ġurnalist magħna. It-tielet mistieden għadna qed nistennu xi risposti biss. L-appell tiegħi huwa li jekk hawn xi partitarju tal-Mercedes li jixtieq isemma leħnu fil-programm l-intervista javviċinani ħalli nippruvaw indaħlu għaliex żgur li l-programm se jkun qed jiċċentra fuq it-tim tal-Mercedes ukoll fid-dawl tal-aħbarijiet illi rajna llum. Kumment finali minn Joseph Calleja, l-opinjoni tiegħi għal Williams hija li jżommu lil Latifi għal kontinwità u De Vries għal talent ġdid. Ma neskludix illi tkun dik l-ipotezi illi eventwalment Jost Capito u Jenson Button jażlu għat-tim ta' Grove. Mil-bqija komplu segwu l-aħbarijiet u l-kontenut kollu li ser kollna matul dawn il-ġranet li ġejjin. Illum għada komplu rounds ta' kwalifikazzjoni għat-tazza tad-dinja. Fil-weekend jerġa' jibda l-futbol tal-klabs, nibdew bil-programmazzjoni normali, interventi minn taqali u video logs oħrajn relatati mal-futbol. Dan il-programm jekk forsi tħaltu issa tarawh minn uftutuh se jkun fuq l-istazzjon uffiċjali tagħna ta' YouTube għal daqstant tistgħu tarawh ukoll minn hemmhekk once illi dan jitlaq su għandna wieħed u ieħor sija oħra. Mill-bqija jiena lissa se naqaf hawnhekk il-lejl tajjeb il kulħadd u sakemm nerġgħu niltaqgħu
ħudu ħsieb.